Fi żmien li ġej mistenni jibda jopera l-ewwel servizz tad-dijaliżi f'San Vincenz de Paul. Tali proġett se joffri kura essenzjali lil pazjenti ta' aktar minn 60 sena li għandhom mart tal-kliwi. Dan il-proġett jirrappreżenta investiment ta' aktar minn 380,000 euro u jifforma parti minn viżjoni usa għal kura komunitarja aktar moderna, integrata u umana. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja ħabbar li l-klinika se tinkludi 6 magni tad-dijaliżi fejn waħda minnhom se sservi bħala riserva għal każijiet ta' emerġenza. Dawn il-magni mistennija jaslu fil-ġranet li ġejjin biex il-unit ikun jista' joffri sa 70 sessjoni ta' dijaliżi fil-ġimgħa li wkoll inaqqas il-pressjoni minn fuq l-isptar Mater Dei. Dan is-servizz se jkun disponibbli f'ambjent aktar aċċessibbli u kompletament adattat għal ħtiġijiet tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja saħaq li bl-inawgurazzjoni ta' din il-unit se tingħata aktar dinjità lill-anzjani. Xi ħaġa li qatt ma kienet ġewwa San Vincenz u propju bħalissa qegħdin nillanċjaw dan il-proġett pilota wasalna fl-aħħar fażijiet tiegħu fejn ħajkollna 6 magni ġodda fjamanti ġo sezzjoni apposta sabiex ikollna l-aqwa servizz lil dawn l-anzjani, il-pazjenti anzjani li għandhom problemi.